Aziz Joseph, dan huwa 28 San Valentino flimkien, hija grazzja sabiħa minn Alla li għaddejna dawn is-snin kollha flimkien, flimħabba ta' xulxin, għaddejna minn ħafna esperjenzi li komplew għaduna wkoll diffikultajiet bħalma jkollu kulħadd. Illum qegħdin hawnhekk niċċelebraw San Valentino 2021. M'għadniex nagħmlu għalija daqshekk din il-ġurnata anki bħalma tajna bħalma qed jiena anke fl-intervista, mhux għax inqas mill-mertu tagħha, imma ovvjament nippruvaw insibu dak il-mument iżbieħ matul il-ħajja, matul is-sena kollha iktar milli f'jum wieħed, imma ovvjament bħalma jagħmel kulħadd tajjeb illi niftakru u nħarsu lura f'jum San Valentino nħarsu lura dawn is-snin kollha illi għexna flimkien, il-mumerjiż bih illi għandna u nitolbu l-Alla illi jagħtina ħafna aktar snin flimkien sabiex inkomplu nixjieħu flimkien u nkomplu l-mixja sabiħa illi bdejna flimkien propju 28 sena ilu. Grazzi ħafna tal-imħabba tiegħek, grazzi tar-rispett tiegħek u l-mod kif anka żomm il-familja magħquda. Grazzi u nħobbok ħafna.